L-awtorità tal-ippjanar waqfet it-twaqqih ta' razzett f'Ħal-Qormi li jmur lura għal żmien l-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan. Dan wara l-instab li x-xogħlijiet mhux qed isiru skont il-permess. Ir-razzett li kien jinsab qrib il-kwartieri tal-Malta Post kellu l-arma ta' Grammastru tal-Kavallieri ta' San Ġwan. Madankollu l-bini kien sofra ħsarat estensivi u nbena mill-ġdid wara t-tieni gwerra dinjija u kien fi stat ta' telqa. Kelliem għall-awtorità tal-ippjanar qal li l-awtorità kienet ħarġet permess biex ir-razzett jiġi żarmat u rilokat f'post ieħor. Skont il-permess il-ġebel kollu kellu jiġi rinumerat u jittieħdu diversi ritratti qabel ma l-binja tiġi żarmata. Iżda x-xogħlijiet wafu wara li sar magħruf li l-iżviluppatur m'għandux dak li jissejjaħ method statement u mhux se jitkomplew sakemm ikun hemm id-dokumentazzjoni meħtieġa. Ix-xogħol u parti minn proġett li se jinkludi l-allinjament ta' triq prinċipali kif ukoll il-bini ta' kumpless kummerċjali, uffiċċji u parkeġġ. Minn barra l-valur storiku tal-binja nnifisha, għaqdiet ambjentali oġġezzjonaw għal proġett minħabba fdalijiet arkeoloġiċi fosthom Kartrazz u fdalijiet Rumani. Is-Sovrintendenza tal-Wirt Kulturali ordnat biex ikunu preservati il-fdalijiet infushom u tat il-permess biex isir it-tħaffir u l-bini.